Għalli, le, aħna maħal sux le jirġin. O vera, maħdof. Vera, ek sejra. Flok tħal se jirġin. Aradik, kem għanda bocċi tal-kolesterol. X-kolesterol? Ċellulit. Ċellulit. Dik il-malja ta' piċċinino, kuħan ix-xiera, mela ma' xajti. Aw, ma' nafx jekk il-ħdura ta' n-nies qed indunaw. Jara waħda li kienet ħoxna u rqaqet u l-ħdura taf li dik għamlet tal-istanku. Hekk tikol nagħi t-rametti għandha dwejja. Kattivi wies in-nesa, vera? Jew kattivi jew inkella ngħidlek minn xi xinijġejja x'daw daw in-nota f'wiċċhom wiċċhom xjara tajjeb. Ġifieri. Daw foundation. Umbat lipstick, umbat daw l-eyeshadow, umbat il-rouge, u dak li taqla l-hemm u t-naħkila. Kremi, kremi, u kremi xinu ma? Kimiċi. Kimiċi. Toxic. Toxic, u toxic xinu? Toxic. Droga dan. Daw il-kokjati mejtin kull-jum. Imġinen, għalek.